Il-ħamis filgħodu il-Ministru Tonio Fenech żar il-Power Station tal-Marsa, żjara li l-mezzi tax-xandir kienu mistiedna għaliha wara li Tonio Fenech kien diġà wasal fil-Power Station tal-Marsa. Il-mezzi tax-xandir kienu mistiedna biss għall-quddiesa li kien se jikkonċelebra l-Arċisqof Pawl Cremona fl-istess impjant. One News rid jieħu l-kummenti tal-Ministru tal-Finanzi dwar l-istat finanzjarju tal-Eni Malta. Sakemm bdiet il-quddiesa li Ministru Tonio Fenech għamel minn kollox biex jipprova jevita l-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon. Meta One News kellmu x'inkellu joħroġ għall-quddiesa, din kienet it-tweġiba tiegħu. Ministru, bħalissa kemm huwa d-dejn tal-Korporazzjoni Eni Malta? L-Arċisqof ġie jżur il-korporazzjoni fl-okkażjoni ta' jum il-ħaddiem għaliex jemmen fuq l-importanza illi anke l-isqof jiltaqa' mal-ħaddiema tal-korporazzjoni li naħseb li huwa sinjal pożittiv għall-pajjiż u għall-ħaddiema kollha li anke l-Knisja tapprezza l-ħidma tal-korporazzjoni. Id-dejn tal-Eni Malta kemm qiegħed, Ministru?